Il-festa tal-Vitorja hija l-qalb il-Maltin mhux biss għaliex bis-saħħa tagħha l-ħaddiem ikollu ġurnata ta' mistrieħ mix-xogħol, iżda wkoll minħabba li tfakkar mumenti sbieħ mill-istorja ta' pajjiżna fejn bħala nazzjon ħriġna rebbieħin. Dan għaliex din il-festa tfakkar ir-rebħa kbira li pajjiżna kellu fuq l-għadu fl-assedju l-kbir tal-1565 kif ukoll il-waqfa tal-bombardamenti tal-Armata Taljana fuq pajjiżna fi żmien it-Tieni Gwerra Dinjija. Biex jikkommemoraw din il-ġurnata l-banda tal-Forzi Armati ta' Malta flimkien mal-Gwardja tal-Unur, il-Ħamis immarċjaw sal-pjazza tal-Isla fejn hemmhekk wara l-wasla tal-Kmandant tal-Forzi Armati, il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Aġent President Dolores Cristina sar is-salut nazzjonali. Wara Quddiesa pontifikali fil-Bażilika Kolleġjata Marija Bambina, fakret it-twelid tal-Madonna u l-interċezzjonijiet tagħha biex pajjiżna seta' joħroġ rebbieħ fit-taqbidiet imgħoddija li nfakru f'din il-festa. Fl-omelija ma setax jonqos l-arċisqof Charles Scicluna saħaq li d-diskussjoni rigward il-legalizzazzjoni tal-kannabis għall-użu rikreattiv u r-regolar tal-prostituzzjoni huma l-isfida li pajjiżna issa jrid jaffaċċja bl-għajnuna tal-Madonna. Huwa kompla jgħid li dawn id-diskussjonijiet jistgħu iħallu lil bosta persuni f'pajjiżna skjavi jew ta' rikreazzjoni tagħhom bl-użu ta' din is-sustanza jew skjavi ta' rikreazzjoni ta' ħaddieħor. L-omelija ngħalqet b'talba biex f'pajjiżna ħadd ma jkun vittma tal-jasar u l-iskjavitu. Intant iċ-ċelebrazzjonijiet komplew fil-jum tal-ġimgħa fost l-oħrajn bit-tqejjid tal-kuruna tal-fjuri quddiem il-monument tal-assedju l-kbir fil-Belt mill-President ta' Malta Mari-Luis Kolejro Preka. Attività akkumpanjata bis-sem ta' stakkament ta' soldati tal-Forzi Armati ta' Malta illi ġibdu l-attenzjoni kurjuża tat-turisti preżenti.